Il-Gvern Laburista ħela ċans li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jakkwista fondi biex dan l-istess sptar jiġi ristrutturat kif jixraq lil-Lawċin. Iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat neħħa l-Ministeru tas-Saħħa minn idejn Godfrey Farrugia u din il-ħidma waqfet hawn. Minflok Joseph Muscat daħħal lil Konrad Mizzi illi bieħ l-isptarijiet lokali, inkluż l-uniku sptar f'Għawdex lill-kumpanija privata mingħajr esperjenza fil-qasam tas-saħħa. Tkellem dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil illi s-sibt indirizza lil folla quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista waqt attività politika. Qal li issa qed iqumu dubji kbar jekk anke f'dan il-każ hemm xi wkoll skandlu ieħor illi għad irid jinkixef. Fil minnhom li l-Prim Ministru għatlu isma' li jista' jkun għatlu hekk tfajta jien għalli jista' jkun għatlu ma nagħmlux mod illi dawn tal-isptar ta' Għawdex daw tal-Vitals għandhom xi kont f'Pilatus Bank ukoll u xek. U dak il-ħin il-Prim Ministru inħasad. U tant inħasad illi fuq din tajjeb illi nkomplu nistħarġu sabiex naraw nitkixfux jekk hux anki hemmhekk billew subajhom. Simon Busuttil għamela ċara li jekk ikun ikkonfermat li anke Vitals Global Healthcare għandhom kont bankarju fil-Bank Pilatus, allura tkun kombinazzjoni wisq li dawn l-iskandli kollha fl-aħħar 4 snin għandhom l-istess nies komuni bejnietom. L-istess attività kienet indirizzata wkoll mill-eks Ministru tas-Saħħa ta' Gvern Laburista Godfrey Farrugia fejn spjega kif il-ħidma tiegħu biex jakkwista l-fondi Ewropej għall-isptar ta' Għawdex kellha tintemm ħesrem. Kien hemm ħsieb, kien hemm pjan. Kien hemm pjan li dan l-isptar ta' Għawdex kellu jkun EU funded. Kellna minn fejn nażlu EU fund biex l-isptar ta' Għawdex jitkabbar għal dan mod u għal daqstant naslu biex ikonna sptar 5 star. Imma jidher li ma' żmien din intasiet. Iżda dan mhuwiex l-uniku skandlu riċenti li qed jaħkem lill-Gvern Laburista, hemm ukoll dak l-iktar riċenti fejn investigazzjoni tal-FIAU sabet rabta bejn is-sedien tat-tanker tal-gass u Keach Kembri u Konrad Mizzi. Dwar dan l-editur ta' The Malta Independent ħabbar li lest imur bil-provi għand il-maġistrat. Mhux tab xejn ridu jagħmluh bil-fors, mhux tab xejn kontra ir-rida tar-residenti ta' Marsa Xlok, tar-residenti ta' Birżebbuġa, mhux tab xejn baqgħu jinsistu minkejja l-oppożizzjoni tagħna, minkejja r-reżistenza tagħna, baqgħu jinsistu għaliex jidher illi billew subajhom f'dan ukoll. Il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed illi kull kuntratt illi ffirmaw Konrad Mizzi u Keach Kembri ikunu investigati immedjatament ma lil poplu Malti Wawċi jagħti fiduċja lill-Gvern Nazzjonalista.